F'Awwissu 2015 l-impjiegi full-time żdiedu b 4.5 fil-mija meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena 2014. Dan skont ċifri ppublikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Dawk b'impjieg full-time fis-settur privat żdiedu b'7,028 biex jissammontaw għal 127,955. Impjiegi full-time fis-settur pubbliku żdiedu b'316 persuna biex issa jammontaw għal 44,393. Kien hemm żieda wkoll f'dawk li jaħdmu għal rashom bħala full-time. Meta mqabbel ma' Awwissu 2014 kien hemm żieda ta' 691 persuna biex f'Awwissu 2015 l-ammont totali ta' dawn il-persuni kien ta' 6,653. L-impjiegi full-time għall-irġiel żdied b'3.5% filwaqt li għan-nisa żdied b'6.2%. L-impjiegi part-time ukoll esperjenza u żieda fil-fatt bejn Awwissu 2014 u Awwissu ta' sena wara kien hemm żieda ta' 4.1%. In-nies li kellhom impjieg part-time fl-istess waqt li kellhom impjieg full-time ammontaw għal 24,461, żieda ta' 6.4%.